Wara li din il-ġimgħa fil-Parlament kompla t-tieni qari sabiex l-Arġentira jiġu trasferiti taħt ir-responsabilità tal-Awtorità Maltija għal kompetizzjoni u drittijiet tal-konsumatur, il-Gvern għaddej b'diskussjonijiet mal-MCAST sabiex din is-sena terġa' taqbad. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-konsumaturi Deo De Battista waqt żjara fl-uffiċini ta' din l-awtorità fil-Bla tal-Bajda. Dan bl-iskop li l-ewwel ħaġa jkompli il-konsumatur ikun protett f'din il-qasam. Imma iktar minn hekk huwa il-fatt li kif wieħed jista' josserva l-ammont ta' Arġentira f'Malta qed jonqos, allura aħna f'diskussjonijiet mal-MCAST ħanerġgħu inrawmu din is-sena biex Alla jrid din il-parti essenzjali u tradizzjoni tal-kultura Maltija wkoll tkompli timraħ. Fiż-żjara fl-awtorità intqal kif fl-aħħar sena tal-pandemija kien hemm żieda ta' 30% fl-ilmenti brabta ma' safar. Intqal ukoll kif matul il-pandemija din l-awtorità neddiet il-kunċett li tista' tressaq ilment minn fuq il-midja soċjali mingħajr ma jkun hemm meħtieġa li tmur fl-uffiċini tal-awtorità. Min-naħa tiegħu l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal kif bħala gvern irid jassigura servizz aħjar u jkun hemm iżjed kompetizzjoni ħielsa. Din hija awtorità li qiegħda tagħti servizz importanti ħafna kif matul is-sena li għaddiet irreġistrat il fuq minn 12,000 ilment mingħand il-konsumaturi. Rridu nassiguraw ruħna li drittijiet tal-konsumaturi lokali jiġu mħarsa kemm jekk qegħdin jixtru minn Malta u anke jekk qegħdin jixtru għandna.